Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat mistenni ħabbar pjan dettaljat biex il-Partit Laburista iżid drastikament il-partiċipazzjoni tan-nisa fl-elezzjoni ġenerali, dik tal-Parlament Ewropew u anke dik tal-Kunsilli Lokali. Id-dettalji ta' dan il-pjan mistennija jitħabbru fil-ftuħ tal-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista li se tiltaqa' nhar il-Ħamis li ġej. Il-Gazzetta kulħadd żvelat kif il-Prim Ministru fada l-implementazzjoni ta' dan il-pjan fidejn il-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli. Fil-fatt, hi se tmexxi tim ta' persuni fih dan il-partit u l-moviment li se jwettqu proġett li se jkun immirat biex jattira u jħarreġ nisa biex jidħlu għal responsabiltajiet politiċi f'kull livell. Miriam Dalli deskrivi dan il-pjan bħala l-aktar inizjattiva femminista li qatt nieda partit politiku f'Malta. Minnaħatjaw il-Prim Ministru mistenni jispjega kif dan il-pjan se jimxi jitfit mal-implementazzjoni ta' kwoti tal-ġeneru il-Partit Laburista għandu mandat biex iwettaq. Fil-fatt il-programm elettorali għall-elezzjoni ġenerali tal-Partit Laburista kien jgħid li Gvern Laburista jibda diskussjoni dwar miżuri pożittivi li jistgħu jittieħdu biex iktar nisa ikunu rappreżentati fil-Parlament.